Il-proġett ta' Valletta 2018 għadu fil-bidu tiegħu madankollu diġà hemm entużjażmu u livell għoli ta' parteċipazzjoni fost il-pubbliku fil-konfront ta' dan l-istess proġett. Għal dan iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef fl-okkażjoni ta' żjara li għamel it-tlieta filgħodu il-President ta' Malta George Abela fl-uffiċċju ta' din l-istess fondazzjoni. Jason Mikallef qal li l-fondazzjoni tqis dan l-entużjażmu bħala ċentrali fl-operat tagħha u tħares li tkompli tkatru permezz ta' proġetti u komunikazzjoni li jżommu l-parteċipazzjoni tal-pubbliku fiċ-ċentru tagħhom. Għamel referenza għal membri l-ġodda tal-fondazzjoni li fi kliemu jġibu magħhom esperjenza u ħiliet ġodda li se jkunu ċentrali biex jintlaħqu l-anijiet ambizzjużi fl-Organizzazzjoni ta' Kapitali Ewropea tal-Kultura ta' Suċċess. Iċ-ċermen tal-Kumitat V18 Jason Mikallef stqar li jinsabu għaddejjin ġmielhom il-preparamenti għal diversi attivitajiet li għandhom jilħqu l-qofol tagħhom fl-2018 meta l-Belt Valletta jkollha t-titlu ta' Belt tal-Kultura Ewropea. Valletta 2018 tidher il-bot huwa importanti ħafna l-pedament u dan huwa stadju fejn il-Fondazzjoni, il-Bord tal-Gvernaturi qed jagħmel pedamenti tiegħu mhux biss biex niċċelebraw l-2018 imma biex inkunu mħejjin tajjeb bħala poplu wieħed. F'sens ta' għaqda, f'sens ta' unur nazzjonali illi fl-2018 il-Belt Kapitali tagħna se tkun il-Belt Kapitali Kulturali Ewropea. Jason Mikallef stieden lill-President ta' Malta George Abela biex fit-tmiem it-terminu tiegħu jieħu rwol fil-ħidma tal-Fondazzjoni fl-isfond li l-Presidenza tiegħu ġabet magħha għaqda nazzjonali. Min-naħa tiegħu il-President ta' Malta George Abela wera s-sodisfazzjon tiegħu li permezz ta' din l-okkażjoni ser inkomplu nsostnu l-wirt kulturali li għandna. Saħaq dwar l-importanza tal-għaqda nazzjonali li għandha tkun priorità assoluta biex il-proġett tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura tal-Belt Valletta jkun suċċess. Il-President Abela ġie ppreżentat b'akkwarell ta' veduta tal-Belt Valletta xogħol ta' Ian Bonello.